Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci u d-Direttur Ġenerali għad-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni Ramon De Guara kienu fost il-5 persuni li nataw rikonoxximent tal-ħidma tagħhom tul il-pandemija. Dawn ingħataw dan ir-rikonoxximent waqt ċeremonja ta' għoti ta' premjiet fil-ġimgħa s-Servizz Pubbliku. One News tkellem mal-Professur Charmaine Gauci li qalet kif li taħdem fis-settur pubbliku huwa ta' onur kbir għaliha għaliex bil-ħidma tagħha u t-tim tagħha tkun tista' tejjeb saħħet il-poplu Malti Gauci. Li taħdem fis-servizz pubbliku huwa onur għalija għaliex inti għandek l-opportunità li tkun tista' tejjeb is-saħħa tal-poplu Malti kollu. U flimkien ma' tim sħiħ aħna nkun qegħdin naraw x'inhu bżonn news biex aħna nkun nistgħu dejjem nimxu l qudiem. Hija qalet magħna lil min tiddedika dan ir-rikonoxximent. Dan ir-rikonoxximent huwa importanti ħafna għaliex dan mhuwiex il-ħidma tiegħi imma huwa l-ħidma ta' ħafna nies huwa tim kbir li qegħdin jaħdmu flimkien u dan huwa dedikat għalihom. Imma wkoll għal dawk in-nies kollha li ġew b'xi mod affettwati minħabba din il-pandemija, kemm dawk il-pazjenti, kemm dawk in-nies li mietu sfortunatament u lill-familjari tagħhom, imma wkoll il-poplu Malti kollu għaliex bil-ħidma ta' kulħadd, bil-prevenzjoni aħna jirnexxilna ngħaddu minn din is-sitwazzjoni. Min-naħa tiegħu, id-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni, Ramon De Guara, qal magħna li dan huwa ta' sodisfazzjon. Il-karriera fis-servizz pubbliku tagħtik sodisfazzjon meta inti tagħtik riżultati tajjeb tal-ħidma li tkun wettaqt. Ovvjament jiena m'iniex waħdi, għandi forza ta' ħaddiema warajja, li ovvjament dan ir-rikonoxximent jagħmilna kburin ħafna tal-ħidma li wettaqna. Apparti il-Professur Gauci u s-Sur Manġon, ingħataw ir-rikonoxximent imsejjaħ servizz ta' kwalità flimkien ma' Dr. Chris Barbara, is-Sur Tony Sultana u Dr. Charles Mallija Zoppardi. Waqt din iċ-ċeremonja ġew rikonoxxuti dawk li taw servizz impeccabbli fis-servizz pubbliku tul din is-sena. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar qal kif il-prijorità f'dan kollu huma n-nies u qal kif dawn l-aħħar 7 snin ittieħdu diversi miżuri sabiex dan is-servizz ikun aktar viċin tan-nies. Dan fil-waqt li fl-istess ċeremonja, il-President ta' Malta George Vella irringrazzja lil dawn in-nies li jaħdmu fis-settur pubbliku.